Il-parroċċa ta' Sant'Agustin fil-Belt Valletta ħabbret li ħasret il-festa esterna iddedikata lill-istess qaddis li kienet se tkun iċċelebrata l-ħadd li ġej. Din l-aħbar ħarġet wara li kien hemm aktar żviluppi fil-każ li qed jidwi mal-parroċċa Beltija u li jirrigwardja lil Patri Deo De Bono li issa twaqqaf milli jibqa' kappillan tal-istess parroċċa. B'hekk issa se jsiru biss iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi fuq ġewwa. L-Arċisqof Charles J. Scicluna waqqaf ukoll il-Patri Deo De Bono milli jipprattika dmirijiet saċerdotali sakemm jitlestew l-investigazzjonijiet tal-Pulizija, kif ukoll kull proċedura fil-qrati brabta mas-serq tal-pitturi mill-Knisja u oġġetti oħra sagri. Dan wara li l-Pulizija fl-aħħar jimsabet il-pitturi li fi frar li għadda kienu nsterqu mis-sular ta' fuq tal-Kunvent tal-Knisja ta' Sant'Agustin fil-Belt Valletta. Rapport fil-ġurnal In-Nazzjon kien l-ewwel li żvela kif dawn il-pitturi nstabu f'fond partikolari lesti biex ikunu negozjati u mibjuwa. Min stħarriġ li għamilna jirriżulta wkoll li dan il-fond partikolari jappartieni għal persuna li għamilha ta' middleman fil-beħ ta' oġġetti antiki u oġġetti ta' natura reliġjuża. Oriġinarjament l-eks kappillan kien qal li ma kellux idea meta saret is-serqa mis-sular ta' fuq tal-kunvent. Issa Patri Deo De Bono se jkun qed jitrassaq il-qorti brabta ma' dan il-każ.